Iċ-chairperson tal-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista Colin Bowman bat ir-rapport ta' due diligence dwar Bernard Grieg lill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit. Dan skont kif jitlob l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista u bħala parti mill-proċess fl-elezzjoni għal kap tal-Partit. Il-konklużjoni tal-Kummissjoni Kandidati sabet li għabbażi ta' tweġibiet motija l-Kummissjoni Bernard Grieg u idoneju li kontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Għalhekk wara li l-Kunsill Amministrattiv u l-Kummissjoni Elettorali ħadu nota tal-konklużjoni tal-proċess ta' due diligence, il-Kummissjoni Elettorali qed tiftaħ il-perjodu ta' proċess ta' nominazzjoni li fih Bernard Grieg jista' jitfa' nomina li trid tkun sekondata minn 3 deputati, 5 kunsilliri lokali, 10 membri tal-Kumitat Eżekuttiv, 50 membru tal-Kunsill Ġenerali u 50 tesserat tal-Partit Nazzjonalista. Wara jittieħed il-vot fil-Kunsill Ġenerali e kif hemm isem wieħed dak ta' Bernard Grieg fuq il-lista tal-persuni li esprimew interess.